Ġiet imnedija l-istrateġija l-kapaċità finanzjarja għall-2022 sal-2025 fejn il-Gvern se jkompli jarraf lill-pubbliku dwar l-importanza tal-litterizmu finanzjarju. Is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għall-Ġustizzja Soċjali Mark Musu spjega li l-inizjattiva ġemma hija storja ta' suċċess hekk kif din qed tkabbar l-għarfien tagħha u tgħallem lill-Maltin jagħmlu deċiżjonijiet finanzjarji sostenibbli. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal kif il-flus huma parti essenzjali fil-ħajja ta' kulħadd u għalhekk li pjanar tal-finanzi huwa aktar essenzjali. Stqarr li r-realtà f'pajjiżna hija li kwart tal-popolazzjoni għandha 65 sena jew aktar u din toħloq sfida fuq il-finanzi tal-pajjiż. Proċess ta' ġemma huwa xi ħaġa fejn iridu nqajmu awareness u rridu nsaħħu l-kapaċità tan-nies fis-soċjetà tagħna kif jimmaniġġjaw il-flus. Kulħadd għandu dak li huma mezzi limitati ma xewqatu huma iktar, allura jidħol ħafna li wieħed jipprioritizza fuq kollox issib li hemm rabta biex ngħidlek b'saħħitha bejn issues soċjali u kapaċitajiet finanzjarji u anke viċi versa. Intant il-kap tal-inizjattiva ġemma stqarret li ġemma qed timmira sabiex teduka persuni ta' kull età, spjegat li ġemma qed tuża kull għodda li għandha disponibbli, fosthom anke l-intelligenza artifiċjali. Aħna mad-Dipartiment ta' Intelligenza Artifiċjali qegħdin niddew daw il-kompetizzjonijiet fejn l-istudenti joħorġu b'daw il-kunċetti, jieħdu premju l-aħjar idejat, l-aħjar kunċetti u mbagħad huma jkollhom l-opportunità u tiġi finanzjata wkoll l-idea tagħhom biex issir app.